il-Laburist li qed isegwina, il-Nazzjonalist qed isegwina, dak li m'għandux partit. Din hija l-għażla li trid. Trid iktar snin ta' arroganza, ta' nies li qed jużaw il-vot, qed jużaw il-poter għalihom biex isiru miljonari, filwaqt li jinjorawk u jwarbuk u issa qed jiġu warajk biex tivvotalhom, jew trid xi ħadd anke huwa diffiċli li taqleb il-vot u tivvota PN illi qed jgħidlek jiena rrid biss il-ġit lilek u jagħtaw biss biex miegħek għal Malta nagħmlu l-ħajja tiegħek aħjar. Stqarr dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek waqt intervista li kellu fuq l-istazzjon tar-Radju 103. Intervista li għalija kien ukoll mistieden Robert Abela iżda dan baqa' jinjora l-istedina biex jaħrab minn dibattitu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Matul l-intervista Bernard Grek saħaq li l-politiċi għandhom dejjem joqogħdu attenti kif iġibu ruhom u x'tip ta' diskors jintuża sabiex dejjem jintwera rispett. Dwar sitwazzjoni bħalissa fl-Ukrajna, Bernard Grek fakkar kif Robert Abela dam aktar minn ġimgħa biex iddeċida li pajjiżna iwaqqaf il-beħ ta' ċittadinanza lir-Russi. Inti trid dibatt messaġġ, mhux dak li ġew, dak li huma bħalissa pendenti u dak li jista' jkunu għad japplikaw. Dik kienet il-messaġġ tantu hekk illi issa Robert Abela iktar minn ġimgħa wara li jiena tkellimt b'mod ċar u deċiżiv kellu jagħmel ukoll dik it-tip ta' għażla għaliex l-Ewropa ma ħallitlux għażla. Mistoqsi dwar il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek fakkar kif il-proposti kollha huma frott il-konsultazzjoni illi saret. Meta varajna l-programm elettorali jedna li tibqa' dejja konsultazzjoni nibqgħu aħna ntejbu anki għaliex meta inti tkun fil-gvern ħatkun qiegħed tieħu deċiżjonijiet skont iċ-ċirkustanzi ta' dak iż-żmien biex tkompli tejjeb fuq dan illi tkun qed tipproponi u tkun qiegħed ukoll tara li dak li qed tipproponi ikun dejjem aktar effettiv. Però l-viżjoni tibqa' hemm. U l-viżjoni hija ċara tagħna ta' fejn nixtiequ nieħdu dal-pajjiż, nixtiequ noħolqu l-ġid. Bernard Grek tkellem ukoll dwar l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Id ikun jien magħhom, imma jiena li għandi huwa viżjoni li hija ċara, li hija bbażata fuq ħolqien ta' setturi ekonomiċi li l-żgħażagħ fost oħrajn sejtihom firxa sabiħa u wiesa ta' impjiegi ġodda li jistgħu allura ikabru l-ħiliet tagħhom u t-talenti tagħhom hemmhekk tekniċi imma mhux biss. Tajjeb. Imma huma fl-aħħar mill-aħħar għandhom iċ-ċevetta f'idejhom biex jekk iridux jażlu dan il-futur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jagħmel minn kollox bħalma dejjem għamel biex joffri l-aqwa futur għaż-żgħażagħ tagħna. Mistoqsi dwar l-abort Bernard Grek fakkar il-Partit Nazzjonalista huwa favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt. Iżda għandu l-obbligu li jara għal xiex hawn diversi nisa li jagħmlu abort sabiex il-Partit Nazzjonalista jagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn. Dwar l-eutanazja Bernard Grek saħaq li ħadd m'għandu jiddeċidi għal ħajja ta' ħaddieħor u dwar dan hemm bżonn ħafna diskussjonijiet għaliex finalment fin-nofs hemm ħajja ta' persuna. Bernard Grek tkellem ukoll dwar is-saħħa mentali u stqarr li Partit Nazzjonalista fil-Gvern qed iwiegħed li jibni star ġdid sabiex inkunu nistgħu nindirizzaw din l-isfida kruċjali f'pajjiżna.